Merħba tfal, nilqakom, nispera li tinsabu tajbin. Illum sejrin naqraw kapitlu 2 mill-ktieb Gerfex, Betta u l-Internet li huwa kitba ta' Carmel G. Kauki u tpenġijiet ta' Frank Schembri. Ejew l-ewwel nagħtu ħarsa lejn il-ħarsetta. Mastru Gerfex u Betta Trombetta ma kinux jafu l-xulxin, imma xorti ridet li għal din l-istorja jiltaqgħu u jqattaw ġimgħa flimkien. F'din l-istorja jidħlu wkoll Marti Xwejjaħ, in-Nanna Lucrezia u n-neputijiet tagħhom Ivan u Yvette. Niltaqgħu wkoll ma' Ferfex, il-kelb ta' Mastru Gerfex, u ma' Kaspru l-Amerikan, ir-raġel skifus li dejjem imqabbad ma' Xwejjaħ Gerfex. Ejjew naqraw il-kapitlu 2. Kapitlu 2 jismu Ħabiba ġdida. L-ewwel waqfa li għamel Mastru Gerfex f'ħalbu sbiż kienet ħdejn id-dar tan-neputijiet. Bintu Marjen kienet tagħtu ċavetta biex matul dik il-ġimgħa jmur isaqilha l-qsari ħalli ma jmutux bin-nixfa tas-sajf. L-itfal kienet lestilhom basket kull wieħed b'xi ħwejjeġ u affarijiet oħra li kien se jkollhom bżonn matul il-jiem li kienu se jqattaw man-nanniet. Ivan u Yvette ħadu l-basket u reġgħu sabu posthom fil-karozza tan-nannu. Ix-xwejjaħ startjaw saq lejn id-dar tiegħu fejn in-Nanna Lucrezia kienet qiegħda tistennihom. Ix-xwejjaħa kienet ħejjita tfal kamra kull wieħed fis-sular ta' fuq. Id-dar kienet kbira u mindu żewġ anzjani baqgħu waħedhom kienu jużaw isfel biss, waqt li fuq kien hemm diversi kmamar vojta. In-Nanna Lucrezia wriet lit-tewmin li ma' kamra matul dik il-ġimgħa kienet se tkun ta' wieħed u liema tal-oħra. It-tfal daħlu sabu kamra nadifa u rranġata pulit kif taf tirranġa n-nanna. Ix-xwejjaħa niżlet isfel u huma qagħdu jisvojtaw il-basktijiet minn kull ma ġabu magħhom u jippustjaw kollox bil-galbu. Sadattant kien qorob nofsinhar u n-nanna nstemat issejħilhom biex jinżlu jieklu. Wara li kelli n-nanniet marru jistrieħu f'kamrithom għax dik in-nasa wara nofsinhar ma kinux jgħaddu minn ajra. It-tfal telgħu fuq u għaddew ħafna mill-ħin jilagħbu fuq tablets li l-ġenituri kienu xtrawlhom bħala rigal meta għalqu 10 snin. Meta saru l-erba' u semgħu n-nanna tkewwes fil-kċina biex tagħmel it-te, it-tewmin fehmu li n-nanniet kienu qamu. Nislu jiġru l-isfel ħfief qishom frifet u n-Nanna Lucrezia staqsithom ridux kikra te. Imma huma preferew tazza ruġġata kiesħa tal-lew smor. Wara li xorbu, Ivan issuġġerixxa li jmorru sal-bantli u Yvette qablet miegħu. Morru qalilhom in-nannu Doru li ma kienet jara ebda periklu f'din il-ħarġa tagħhom. U ma rridx idejjaqhom billi jissikkom bla bżonn. Jien m'għandix għalfejn niġi magħkom għaliex ċerta li se toqgħodu bil-għaqal. Imma qisu li fis-sitta terġgħu tkunu waw. Irbsu l-brirja għax inkella x-xemx weġġalkom raskom u jissithom in-nanna. U qabel telqu tagħthom il-flus biex jixtru ġelat. Xi waslu l-bandli Yvette qabdet mill-ewwel titbandal u tiżżerżaq waqt li huwa qatt medi jaqra minn ktieb elettroniku li kellu fuq tablet. Kien ħad apposta miegħu għax kien jaf li ma kienx se jagħmel satejn sħaħ jitbandal u jiżżerżaq. Imma wkoll kien iħobb jitbandal u jiżżerżaq. Għalhekk xi Yvette deret li jgħid tiġri minn fuq apparat għall-ieħor, Ivan bidel magħha. Telqilha t-tablet f'idejha u mar jitbandal u jiżżerżaqu. Meta Ivan ukoll kien tbandal u jiżżerżaq biżżejjed, it-tewmin marru xtraw ġelat minn gabbana qrib u għadu jikluh fuq banka d-delta siġra kbira. Iżm Yvette qal wara ftit Ivan lil-uħtu. Int qed tara bħali? Għalax int tara? Dik it-tifla! Hemm mara ħdejn isurżiqa l-kbira. U ċaqlaq rasu l-dik in-naħa biex jurija fejn. Dik mhix. Iva, dik hi wieġbet Yvette tas-sew eċitata. Dik Betta Trombetta. Qed narafha. Eżatt kif tidher fil-kotba. Ekku, kotba dwarha ħarġu tlieta u aħna xtrajnihom kollha. Jien mill-ewwel għarafta. U anki ejja morru nkellmuha suġġeriet Yvette. Imma huwa baqa' jaħsibha bla ma tħarrek. Jien se mmur inkellimha, reġgħet Yvette. U ġriet lejn it-tifla l-oħra. Betta kienet se titla' fuq l-ogħla żurżieqa x'in semat li xi ħadd isejħilha. Hello Betta, kif int? Betta dawret rasa u lemħet li Yvette risqa tiġri lejha.
Jien Ivet, għaltila din. Hello Ivet, wieġbet it-tislima Betta bħarsa kurjuża u nofs bissima. Immit kif taf x'isimni? Jien ma nafekx. Jien nafek mill-kodba reġgħet Ivet. Imma nieħu gost kbir li ltqajt miegħek u se nsir nafek personalment. U refgħet il-palatida miftuħa. Betta għamlet l-istess u ħabtu jdejhom ma' xulxin b'sinjal ta' ħbiberija. U dak li risaq lawn huwa Ivan. Aħna tew min. It-tifel kien għamel il-qalbu beda miexi lejn iż-żewġ bniet. Xemm Ivan bismitlu Betta li donna ħadet grazzja miegħu mad-daqqatajn. Jien Betta trombetta, żiedet waqt li fetħet il-palatide. Għandi pjaċir li sirt nafkom. Aħna wkoll għandna pjaċir insiru nafuk għalli Ivan xi ftit misti waqt li hu wkoll ħabbat il-palatidu ma' tagħha. Għax int magħrufa ma' Malta kollha. Insomma, mlita tal-lum li Betta. Kieku qed magħrufa ma' ħalfaqqus kont tkun aktar eżatt. Għax jien hemm noqgħod ħalfaqqus. Mal-kodba dwarek xterdu ma' Malta kollha insista Ivan. U Malta kollha taf bik. Taf bil-barumbati tiegħi jrid tgħid u x'hekk. Kollu torta dak li mbierek awtur. Ma nafx fettilu qatt jikteb il-ħmerijiet li nagħmel. Dejjem xtaqt inċempil jew nibatlu SMS imma n-numru tal-mobile tiegħu ma nafux. Kultant nistħi min nies li jafuni. U xi tistħi Bet qalt li Ivet. Aħna tfal mhux kollha nagħmlu xi ħmerija xi kultant. Għandek tajt l-awtur għamlek popolari. L-awtur u l-pittur kompla moħħtu Ivan. Il-pittur tassew pinġik tajjeb u vera tixtieba. Aħna lek arafnik mill-ewwel. Imma x'kien li minħal faqqu sibt ruħek hawn f'ħalbu żbież Bet ridet taf Ivet. Jien għandi t-tija Carmen toqgħod hawn f'ħalbu żbież. It-tija Carmen m'għandix tfal u r-raġel tagħha tiju Nikolas miet is-sena l-oħra. Kienet ilha ħafna tajli biex qabel jispiċċaw il-vaganzi niġi nqatta ftit ġranet magħha. Hekk għall-kumpanija, għax minn dumiet it-tiju sabet ruħha waħedha. U waħedha tiddejja. Għalhekk ġejt noqgħod ġimgħa għandha. Imma anke jien qed niddejjaq. Ma jogħġbokx ħalbu żbież Bet, staqsi Ivan. Darra ħal joġobni kieku ma u m'għandix ħbieb. Ħbibi kollha ħalfaqqus qegħdin. Hawn li fit-tija Carmen ma naf lil ħadd. U kemm seddum nitkellem mat-tija. Jien ma ħbib tampari l-iktar li nħu gost. Isma' Bet ħatfita fil-kelma Ivet. Jekk tgħid nistgħu nkunu aħna ħbib tiegħek. Għandek pjaċir bina? Da żgur li għandi pjaċir bikom ferħed Betta. U għanqet l-ewwel lil-Ivet u mbagħad lil-Ivan li sar aħmar daqs peprina daqs kemm staħa. Ma issa nibdew niltaqgħu kull jum hawn fil-playing field, ħadet il-mazz f'idejha Ivet. L-ewwel nitbandlu niżżersqu ftit u mbagħad indawru ftit mar-raħal. Aħna dil-ġimgħa qegħdin man-nanniet għax il-mama u l-papa jinsabu msifrin, ħareġ bidej Ivan. Issa ngħid lin-nanniet u nistidnuk tiġi tqatta xi ġurnata magħna fid-dar tagħhom. In-nannu Doru żgur ma jgħidx le. Il-Marelli Karmelli, kemm intertajtkom tajjeb ferħed Betta? In-nanniet tagħna għandhom ġnien kbir u sabiħ, u minn barra l-fjuri fuq ukoll xi siġar tal-ħawħ u tal-anbaqar kompli tħajjara Ivet. Din is-sena tgħidx kif huma mubbijin bil-frott. U ħalli fidejna biex inaqsulhom ftit mill-pixxi tgħid Betta. Jien opra ta' karità nħobb nagħmilha anke mas-siġar tal-ħawħ u l-anbaqar imsieken. Daħqet Betta. Tajjeb ħafna Betta qabeż Ivan wara li ra l-ħin fuq l-arloġġ tat-tablet. Mela aħna nieħdu l-permess tan-nannit tagħna u inti titlob il-permess tat-tija tiegħek. Immissa sarilna l-ħin biex immorru għax fis-sitta rridu nkunu għand in-nanniet. Mela niltaqgħu għada filgħodu qalet Betta. Fid-disa tajjeb? Tajjeb, wieġbet Ivet għalija u għal-ħuha. Salmu lil xulxin u għal dakinhar infirdu. Dan huwa tmiem tal-kapitlu. Issa ħasaqsikom xi mistoqsijiet biex nara kemm fimtu dan il-kapitlu. L-ewwel mistoqsija tiegħi hija x'kien jisimhom l-aħwa fl-istorja? Tieni mistoqsija x'għamlu l-aħwa fil-waqt li n-nannu u n-nanna straħu wara nofsinhar? Għaliex tagħthom il-flus in-nanna? Lil min raw il-bandli, it-tfal?
Għal xiex kienet magħrufa din il-bniedma? Għaliex taħsbu li beda jistħivan meta ltaqa' ma' Betta Trombetta? Tiftakru xi jfissru litri SMS? Għaliex qiegħda f'ħalbu żbież Betta? Ivet xi suġġerit li jibdew jagħmlu hi, huwa u Betta. Kieku intom kif tkompluha din l-istorja? Lim kien il-karattru favorit tagħkom? U fl-aħħar, kieku kellkom tbidlu xi ħaġa fl-istorja, x'kontu tbidlu? Grazzi tal-li kontu miegħi tfal, nispera li jogħġbitkom din l-istorja. Insellmilkom u narakom darb'oħra.